Fl-aħħar sigħat fiequ 105 persuni oħra mill-coronavirus f'pajjiżna u feġġew 123 każ minn fost 3100 test. Ħabbret dan is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci fl-aġġornament mediku ta' kull nhar ta' ġimgħa. Fil-fatt spjegat kif bekk issa n-numru ta' persuni li fiequ tela għal 8020. B'kollox in-numru ta' testijiet li saru sa issa f'pajjiżna tela għal kważi 440,000. Bħalissa fit-taqsima tal-kura intensiva l-ITU hemm 17 il-pazjent, fit-taqsima tal-mart infettiv hemm 11 il-pazjent, fis-swali oħra fl-Isptar Mater Dei hemm 45 persuna. Il-Professur Gauci qalet li fl-Isptar San Tumas hemm 24 persuna infettati, f'Karin Grek hemm 10 persuni u fl-Isptar Samaritan it-Tajjeb hemm 64 persuna rikoverata. Dan fil-waqt li fl-Isptar Monte Carmeli u fl-Isptar Ġenerali Tawdex hemm 3 pazjenti. Il-Professur Gauci nnotat li fl-aħħar ġimgħat in-numru ta' infezzjonijiet beda jistabbilizza e kif il-medja issa hija ta' madwar 120. Fil-fatt il-Professur Gauci spjegat kif din il-ġimgħa il-medja tar-rata ta' infezzjonijiet komplet tinżel. Dan b'kuntrast tal-pajjiżi bħal Polonja u l-Bulgarija li r-rata ta' persuni pożittivi sparat il fuq. Pajjiżi oħrajn bħal pereżempju Poland telaw għal positivity rate ta' 47%. Anka l-Bulgarija telaw għal positivity rate ta' 37%. U allura rridu nieħdu ħsieb li aħna nibqgħu nżommu il-mezzi ta' mitigazzjoni li għandna u nieħdu ħsieb ukoll mezzi ta' prevenzjoni biex propju aħna ma jiġrix bħalma qed jiġri ċertu pajjiżi oħrajn fejn ir-rati qegħdin ikunu għoljin ħafna. Dwar is-sitwazzjoni fid-djar tal-anzjani il-Professur Gauci qalet li f'7 djar minnhom hemm il-miżuri ta' mitigazzjoni sabiex jiġi kontrollat it-tixrid. Fil-komunità, il-maġġoranza tal-każijiet ġejjin mid-djar ta' persuni li diġà kienu infettati bil-COVID-19. Il-Professur Gauci appellat ukoll lil min iħaddem sabiex jassigura li jittieħdu l-miżuri ta' prekawzjoni kollha fuq il-post tax-xogħol. Dan fil-waqt li saħqet biex persuni li jħossuhom ma jifilħux ma jmorrux għax-xogħol. Qalet li f'Għawdex hemm 68 każ huwa fil-waqt li appellat biex aktar nies niżlu l-COVID-19 alert app spjegat kif 18% tal-popolazzjoni niżlet din l-app. Min din il-pjattaforma diġitali kważi nqabdu 400 każ ta' coronavirus.